Ġo, spiegħanna fuq di tal-200 miljon, għax nasab il-poplu, ġivin tettejli li l-Malta kalla tħallas 200 miljon u għadha ma tħallas. Dalla djem ġemuħbi mill-poplu Malti għawċi, li għadna nagħtu għad tal-makkinarju ta' posta ta' Danimarka, ħarsu li maċċa din. Issa, bil-fors, bit-direttiv tal-Unjoni Ewropea, l-iżvilupp li kien hemm qabel u anke issa qed jieħdu u daħlu fit-tariffi. Sekonda żgħira, ġivin tettejli, sekonda żgħira, ħanerġa' nsal għalik, sekonda żgħira Alex. Għandkom tagħtu 200 miljon euro. Fuq l-impjant, ma ngħidlekx il-figura eżatta jekk hux kif qed jgħid ġew, imma l-ispiża kapitali u din tqalet fil-Parlament ukoll. Imma din ġifieri tqalet fil-Parlament. Ekku, imma jekk dan, imma ħażin jekk ħadd ma ta' kasek fuq dan, għax ġewwa naħseb punt kruċjali għall-poplu Malti Għawċi kollox dal-200 miljun, jekk għadhom ma natawx u s'issa kull meta jitħallsu t-taxxi għal l-poplu Malti Għawċi ħajspiċċa jħallas għalihom ħafna iktar mit-taxxi l-interessi li qed nispiċċaw nħallsu għalihom. Imma ir-realtà hija li aħna tħallsu dawk ukoll. Tampjanti kienu għaluna tawna garanzija da sekun tep mad-direttivi tal-Unjoni Ewropea. Meta fi ngħid ġa ma kienx għamlu rapport il-gvern preżenti fi dawn l-affarijiet. Imma nerġa' ntenni jiena it-tariffi mhux veru l-ewwa ħabba żejt, iż-żejt kien parti ma kienx. Imma it-tariffi qed jinkludi kollox u parti milli qed jinkludi u hawn tajb li ngħidha wkoll. Peress li Malta m'għamlitx investiment, waħda mill-sistema tagħha li kienet l-option tagħha kienet u qed fir-rapport kollu, illi jolli t-tariffi, ħalli taqqas id-domanda. U dik, le, edha mek, titnek ma paġna edha? Jek ma mirtux investiment. Ġo, jina ħankelmek fuq il-fatti. Il-fatti tal-lum. Il-fatti tal-lum li t-tariffi. Ħankelmek fuq il-fatti tal-lum. Jinkludu ħafna affarijiet. L-iskont direttivi tal-Unjoni Ewropea ma jinkludux. Jiena teġam il-kontestazzjoni. Taf li għamet ma naqbilx miegħek. Le, inti ma taqbilx, ma qasi ma naqbil miegħek, imma jiena jien se nġib il-provi u tiġi ġibt il-provi, xejtu d-direttivi tal-Unjoni Ewropea, meta ressaqt il-mozzjoni fil-Parlament. Ħadd ma merini, anzi, il-Prim Ministru ma qalx li jien mhux ngħid il-verità, il-Prim Ministru qal il-flus minn fejn se nġibhom. U mbagħad qal jien qalb kollha se nivvota kontra. Imma qal mhux jien dak li qed fil-mozzjoni, dak li qed jiena qed jiġu inklużi, u wara kollox mhux jien qed tata. Għax il-Ministru Austin Gatti hu responsabbli u stess qal li daħħalhom l-effiċjenzi fil-fatt. Jiena sentellu xogħol. Għax hu stess fil-Parlament qal li l-effiċjenzi daħħalhom fit-tariffi mhux jien qed tal-Ministru. Għalhekk qed ngħidlek mela jkollok taqbel miegħek għall-Ministru. U jiena tanti dan black and white li daħħalta fil-mozzjoni plus li sentellu xogħol meta tibqgħu biex jieħu l-proċess tat-tariffi ta' dawn l-ilma. Ħanaddu għal minuta ta' pubblicità. Forsi il-punt prinċipali hu li aħna press li s-suq ħieles issa fl-Ewropa kollha tal-enerġija, aħna bil-forsi issa rridu nittabtu mal-grid tal-Ewropa. U dik hija waħda mill-raġuni li bil-forsi xi darba anke jekk aħna ma rridux nagħmluh issa kieku fl-interess tagħna. Irridu naslu fl-interess tagħna. Anke bil-forsi irridu naslu għaliha fieri bid-direttiv tal-Unjoni Ewropea, mhux fl-interess tagħna biss. Mela allura fl-interess tagħna imma rridu naslu huma il-mument issa meta kien. Ħadd tkun obbligatorja. Iva, bil-forsi tasal għaliha. Il-punt huwa da. Rapport ta' esperti Ġermaniżi li qabdithom il-Malta Resources Authority li ħarset għalih qalet isma' da m'għandniex għalfejn nagħmluh qabel 2017 u tat parir biex jisir il-gas pipeline qabel. Lena Malta, għaliex kella għandha problemi bil-security of energy, u bdiet tiġet l-interess tagħha għalkemm ma naqbix totalment tal-magħha, imma bdiet tiġġieret li jsir qabel. Imma l-esperti qalu ċaru ton li dan Ġermaniżi 2017 mela l-istudju sar u ħallsu għalih il-Maltin, il-Malta Society. Għalfejn tenġu għamlu studju ieħor tagħha il-Ministru mal-barra biex jitlofru jagħmel studju, għalfejn. Għalfejn hemm l-istudju. Jien da li ma nistax nifhem l-affarijiet. Hemm studju teġa, sarġu għamlu studju ieħor issa. Issa is-sitwazzjoni veru prekarja tal-Malta għalhekk qed ipenġuha li dina jesussa il-kejbil. Il-konklużjonijiet ta' dak l-istudju illi sar mill-esperti Ġermaniżi l-Aħmajer indika u taw fil-projections tagħhom sitwazzjonijiet illi huma assumew illi ħajkun hemm fil-futur biex dak illi huma qed jipproġettaw iseħħ. Dak ir-rapport illum jekk taqrah għax naturalment ma seħħx illum ma seħħ f'nit snin ilu, iċ-ċirkustanzi ta' dak illi assuma dak ir-rapport huma kompletament differenti. Bl-ekonomija u naraw anke llum is-sitwazzjoni finanzjarja kompletament differenti minn kif kienet sena ilu. Jiġifieri qatt ma seta' wieħed jaħseb illi ħanaraw banek kbar madwar id-dinja jkrollaw sena ilu, qatt ma ħaseb. Is-sitwazzjoni llum jekk tara l-istess rapport itik konklużjonijiet differenti. Żgur, anzi konklużjonijiet ikunu iktar li qed ngħid jien għax naf x'inti tgħid u hekk veru u anki ħabba li l-impressjoni li kienu taw lil dawn l-esperti
kif tinsab il-sitwazzjoni fl Malta kienet differenti, illum is-sitwazzjoni meta jaraw għallum differenti totalment mill-impressjoni provajtuhom dik kienet. Iveda f'sitwazzjoni qal, imma l-ar ħaġa hija di. Qed tagħtu impressjoni sta dal-kejbis nagħmluh wara 4 snin biex nagħmluh da wkoll. Ifli hemm ħafna fatturi, mhux isna illi ara issa semmejna kejbil, pup se nranġawh. Ifli għax ma rdirġu ma issa se solvuha, nagħmlu kejbil. Biss għandna 4 snin biex nagħmlu dal-kejbil, imma apparti magħha mill-aħħar naslu fih. Jiena it-timing il-biċċa il-kwistjoni kollha, imma xorta aħna ma minniex investiment, li kellu jsir investiment, ma minniex ċerta u qed ibdi s-sitwazzjoni, din ir-realtà qed ibdi s-sitwazzjoni. U jkun min ikun hemm ħabbat rasu biex jirranġa l-affarijiet. Nieħu komment ma' ġew mitzi, però hawnhekk jiena nemmen li anke fejn tidħol ħajja ta' persuna speċjalment mill-logħat ambjentali, aħna ngħidu anke fejn tidħol saħħa il-flus ma jimpurtax tonfoq kemm tonfoq, però f'dan l-argument huwa l-istess argument. Għandek tonfoq kemm hemm bżonn biex finalment tara li l-pajjiż ma rrid ikollu l-pajjiż saqajna malajr. Saqajna malajr. Saqajna malajr. Pjana l-enerġija fil-pajjiż. Disfortunatament għadna bid-draft. Jiena ili responsabbli minn dal-qasam tal-enerġija. U jiena fil-parlament snini li dak li għattinti mux is-settu għedċin u proponejt x'għandu jsir. Waħda minn iktar ħaġa importanti u jiena il-parlament iħallasni biex jiena mmur nitgħallem kont u nara x'inhu jiġri fil-pajjiż Ewropew biex jiena niġi u ninfluenza il-pajjiżi biex jasal hemmhekk. Ili 5 snin sejjerek ħallas il-Parlament Malti u niġi kont niġi ngħid l-affarijiet. Waħda mill kellna nagħmlu wara l-effiċjenza, ndaħlu l-effiċjenza. Pajjiżi oħra x'daħlu l-effiċjenza taf jitfisser. Fisser per eżempju di li qed tassola water heater apparat li jkun effiċjenti tal-lampi daw hemm ħafna affarijiet u jeduka l-poplu u jgħidu kif tifranka. Hemm minn franka sa 20% aħna għal min ħadd ieħor mhux kapaċi nagħmlu konna. Il-Marok frankaw mill-effiċjenza li aħna inħassuhom daw pajjiżi mhux tal-Ewropa. Għal maħniex kapaċi nagħmluhom dawn l-affarijiet kollha. Hemm fondi tal-Unjoni Ewropea li naf bihom, illi għat jaslu tru il-Malt Enterprise, illi huma direġuti speċjalment lejn l-industrija, fej l-industrija tista' tieħu inizjattivi ferm ikbar milli jiena nista' nieħu ġoddar tiegħi biex jinvestu f'sistemi ta' forma ta' enerġija alternattiva. Imma il-puntu veru satart nistgħu nibdew, imma dan inna snin ngħid jien biex nibdew pajjiżi bdew frankaw ħafna għaliex ma tajniex kasom. Telqa kbir, anzi, issib minnu responsabbli jiġi l-Parlament jgħidlek mhux wertit li nagħmlu solo l-water heater għax ma tantx hemm differenza qiegħda fil-Parlament u ssiba. Kienet tidher ċara fil-Parlament li n-naħa tal-gvern ma jemminx bil-renewable energy għax mhux vijabbli. Le, żball kbir kien dak. Aħna titissib bilanċ, ma tistax tagħmel ħaġa waħda veru. Imma għandna hemm teknoloġija nistgħu nagħmluha. Nistgħu nagħmluha fil-pajjiż ġirien tagħna u nagħmlu grid ma' pajjiż ġirien tagħna l-Afrika ta' fuq u aħna nintużaw bħala ħabb biex nagħtu l-Ewropa, hemm teknoloġija moderna li jaħasra nistgħu ninvestu fiha aħna stessa lavur miġu pajjiżna. U tgħinna l-Unjoni Ewropea. Nixtieq nirringrazzjakom il-ħin kumment fil-qasir. Kumment fil-qasir fuq l-interconnector. Il-cable illi nagħmlu masqalija se jiftaħ bib ġdid għall-enerġija ġewwa Malta. Anki għal-renewables. Anka renewables. Jalla isir il-problema tal-pajjiż meta. Ħajsir. Meta il-problema dejjem irridu nagħmluh. Nirringrazzjak Iva, il-programma ħajġi konkluż, però kulħadd il-problema mhux li ma jsirx, il-problema meta. Mhux se nsolvu problema. Nixtieq nirringrazzja lil Joe Mizzi parlamentari kif ukoll Marlin Policino għandu li parlamentari, ningrazzja liċ chairman tal-Ena Malta Alex Tranter, aħna stidinna wkoll il-Ministru Ostingat però ma kienx dispost li attendi għall-programm. Nixtieq ringrazzja lill sponsors kollha li għenu biex dal-programm finalment isir.